Il-kellim ewlieni tal-Oppożizzjoni għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li s-sena l-oħra 24% ta' tfajliet u 19% tal-ġuventur biss ġabu iċ-ċertifikat tal-Medsek. Ġifieri wieħed minn kull 5 ġuventur f'Malta wara li jkunu għamlu dik l-iskola kollha iġibu ċertifikati biex ikunu jistgħu jkomplu l-università. Il-Gvern qed jgħid li 82% tal-istudenti komplew bl-edukazzjoni wara li għalqu l-età ta' 16-il sena. F'sentejn meta jiġu biex jgħalqu 19 tinżel għal 52%. Waqa ta' 30% u dik xi tkun dik il-waqa ta' 30%. Iċ-ċifra ta' 82% tinkludi fiha studenti li kisbu marki ta' 6 u 7 fl-eżamijiet tas-sekk għal Evarist Bartolo. Marki li mhumiex tajbin biżżejjed bi studenti kompli jistudja f'6th form inkella Junior College għalkemm il-Gvern jinkludihom fl-istatistika tiegħu biex jgħid kemm f'dan il-qasam qed niksbu riżultati inkoraġġanti. Mela li wieħed jikkuntenta bis-6 u 7 u dak is-6 u 7 jagħti l-impressjoni li tista' tagħmel ħafna affarijiet bih, allura naħseb jiena qegħdin nitku propju bitfaq. Allura jien bħala wilti l-ħaddiem ma nistax indur fuq ħuti l-ħaddiema u ngħidilhom ikkuntentaw bis-6 u 7. Assolutament inaċċettabbli mill-punt di vista soċjali. Bejn 8 l-10% biss ta' dawk li għalqu 18-il sena poġġew għall A-level tal-bioloġija, il-kimika, l-Ingliż u l-Malti. Minn dawn medja ta' 55% biss ġabu bejn A u C. L-ex dekan tal-edukazzjoni qal li dawn ir-riżultati jniktuh iżda ma jiskantawx għaliex jiġdu traċedja li għandna f'dan il-qasam. Jien kont imnikket però ma kontx skantat għaliex dawn il-figuri irridu narawhom f'kuntest ta' figuri oħrajn bħal Pisa li qed jgħidilna 36% ta' tfal ta' 15-il sena m'għandhomx il-ħiliet bażiċi f'dak li huwa l-itterizmu. Kif tista' taspira għal suċċess f'dak il-qasam meta għandek daqshekk traċedja biex ngħidu hekk propju fil-qasam bażiku.